Bejn April u Ġunju li għadda, meta l-pandemija għadha magħna, l-ekonomija Maltija rreġistrat kabbir ekonomiku impressjonanti ta' 13.4%. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-NSO, dan it-kabbir ekonomiku ġie rreġistrat meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Meta wieħed anke jqabbel mal-ewwel kwarta din is-sena, hawnhekk ukoll l-ekonomija Maltija kibret. L-NSO qal li żieda fil-prodott domestiku gross, jiġifieri tkabbir fl-ekonomija, ġiet minħabba żieda qawwija fis-settur tas-servizzi, partikolarment minħabba żieda qawwija fl-attività fil-beħ tal-ħwienet u dawk bl-imnut. Kien hemm anke żieda fl-attività ekonomika fis-settur tal-ospitalità fosthom il-lukandi u anke ristoranti. Hawnhekk kien hawn żieda fl-attività ta' 165.4%. Intqal ukoll id-domanda domestika, jiġifieri n-nefqa tal-Maltin f'pajjiżhom stess, ikkontribwixxi ta' tkabbir ekonomiku. Fil-fatt f'termini ta' volum, id-domanda domestika kontribwixxiet tal kważi 12 punt perċentwal. Id-domanda minn barra wkoll żieda u kontribwixxiet għat tkabbir ekonomiku. Fil-fatt id-domanda minn barra kontribwixxiet b'mod pożittiv għal 1.6 punti perċentwali, ir-riżultat ta' żieda fl-esportazzjoni u anke fl-importazzjoni. Brabta ma' dan l-aħħar tkabbir ekonomiku, il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif waqt pandemija bħala pajjiż żammejna l-ekonomija b'saħħitha. Dr. Abela qal li kellna wkoll investiment rekord li jixed ukoll li Malta qabdet it-triq tal-irkupru. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook il-Prim Ministru ppubblika ritratt tiegħu jiltaqa' man-nies is-suq ta' Birkirkara u qal li tkellem man-nies u sema kif dak li ħareġ mill-NSO qed iħossuh in-nies fejn il-fiduċja għal ġejjieni kbira. Għalli xogħlu u xogħol il-gvern li jmexxi u għalli l-frott ta' riżultati sbieħ jinbidel f'politika li tgħin lin-nies kollha jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Il-Prim Ministru qal ukoll ir-riżultat ta' dan it-tkabbir ekonomiku Malta tinsab f'pożizzjoni li tkompli tinvesti fi proġetti importanti u sbieħ.